Se terġa' ssir Malta t-tellieqa tal-jottijiet RC44 Valletta Cup, avveniment li s-sena li għaddiet ħalla mal-1,600,000 fl-ekonomija Maltija. Peter Valentino, direttur ta' Yachting Events, spjega kif għal dan l-avveniment jiġu nies li jonfqu flejjes kbar u għalhekk huwa importanti li jsir pajjiżna għal sena oħra. Għaliex għax dawn jiġu bil-private jets, jerġgħu morru bil-private jets, jibgħatu għall-ħbieb tagħhom jerġgħu jiġu bil-private jet tagħhom. Barra minn hekk jużaw ħafna affarijiet hawn Malta, ġifieri barra lukanda li mlejna u lukanda ewlenija li mlejna iktar minn nofsa żgur ġifieri, hemm ħafna prestiġu. L-avveniment jattira 10 sidin ta' jottijiet, b'kull jott ikun fih 8 membri tal-ekwipaġġ barranin u l-għażla ta' Malta mhix awtomatika. Aħna ridnihom, però huma setgħu għażlu li jmorru pereżempju Porto Cervo jew x'imkien ieħor. Le għażlu biex jiġu hawnhekk u ta' dan aħna kuntenti immens ovvjament. Avveniment bħal dan qed isir ukoll bl-għajnuna tal-Gvern. Valentino jesprimi s-sodisfazzjon tiegħu li l-Gvern qed jara fl-importanza ta' dan l-isport. Tax tibgħat email għandek risposta minutes, ġifieri laqas nerġa' nilħaq isni niċċekkja daħliġ għax tkun hemmhekk. Tfisser għalija illi il-Gvern bħala Gvern induna tal-importanza li nġibu ċertu avvenimenti hawn Malta u xi ħallu. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Intrapriżi żgħar Chris Cardona spjega kif il-Gvern jgħin dawn l-avvenimenti anke għax Malta tingħata reklam importanti waqt li qed isiru dawn it-tlielaq. Ovvjament barra minn hekk hemm ukoll element tal-viżibilità. Ikun hemm coverage qawwi ħafna fil-mezzi tal-medja internazzjonali illi biex pajjiż ieħor ikollu din it-tip ta' coverage ovvjament irid jorganizza dan it-tip ta' events. L-avveniment huwa mqassam fuq 5 ijiem u tlielaq se jibdew l-4 fejn il-jottijiet mistennija jkomplu jsebħu l-akwati ta' Taslima u l-Port il-Kbir.